Fl-ewwel indirizz lill-Kunsill Ġenerali fil-kariga tiegħu Robert Arrigo, viċi kap għal ħidma fil-partit, wassal messaġġ ta' għaqda. Illum nistiednek li nibdew minn issa wara dal-Kunsill, nibdew il-mixja għal daw iż-żewġ elezzjonijiet diffiċli aħna għandna qudiemna, inti bħala kap assolut, aħna tim wieħed għar-riżultat li jixraq lil Malta u l-Partit Nazzjonalista. Grazzi Adrian. U stieden lill-attivisti kollha biex jaħdmu flimkien ma' tmexxija għaż-żewġ kampanji elettorali li jmiss li huma l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew f'Mejju tas-sena d-dieħla. U qal il-partit se jkun qed immur f'kull dar ġo kull lokalità u raħal sabiex nikkonvinċu il-Partit Nazzjonalista huwa l-aħjar għażla għal Maltin u l-Awċin. Il-viċi kap għal ħidma fil-partit qal il-Partit Nazzjonalista se jkun l-underdog fl-elezzjonijiet tas-sena d-dieħla imma għandna l-obbligu li nxammru l-kmiem u naħdmu biex inżommu t-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. F'diskors imqanqalu kandidu Robert Arrigo ammetta li għal-bidu huwa kien xettiku għaliex li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien l-inqas persuna li jaf mit-tim attwali ta' tmexxija, iżda ma' żmien Adrian Delija ingħata raġun fuq diversi kwistjonijiet. Da raġel kellu raġun fuq il-Lebel, iż-Żejtun, l-Assa tal-Marsa, l-Kumitat ta' San Pawl, il-pensjonanti, tarbija fil-ġuf, l-ID cards, l-Identity Malta u s-anke l-Vitals. Kompli hekk. Jien mhux bniedem faċli li tikseb il-fiduċja tiegħi sostna Robert Arrigo, iżda malli tkellem fit-tul mal-kap u jinsab konvint u lest li jimxi warajh u mal-kumplament ta' tmexxija tal-partit. Rajt bniedem għaraftu nofsu, smajtu jitkellem, għaraftu kollu. Qatt ma kont smajt biha. Għal-Partit Nazzjonalista in-nies jiġu l-ewwel u l-Partit Nazzjonalista huwa tan-nies u se jibqa' jkun tan-nies. Temm il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista.